L-għada tal-budget ippreżentat mill-Gvern inżilna fit-toroq u ltqajna man-nies fit-Triq ir-Repubblika fejn staqsejnihom jekk jissegwewx il-budget li miżuri l-aktar li laqtuhom u x'jistennew iżjed. Fil-waqt li ħafna qalulna li ma segwewx il-budget, l-anzjani u l-pensjonanti huma l-iktar li tkellmu b'mod negattiv, b'ħafna minnhom spjegawlna li jħossuhom minsija jew li żieda li nataw ibaxxaw wisq. Jiena pensjonant għalija ħadla mhux tani. X'istennejt iktar inti? Li tina naqra dilla mhux ħażin għax hekk tolla l-ħajja l-kulħadd għalina speċjalment tolla idiet il-ħajja. Jiena li tani joħodu li mill-liċenzja naqra kapriċċ mill-mowbajl. Xi ħaġa forsi kont qed tistenna? Zida iktaru, għax 58 cents daħqaw. Pensjonat ma tantx laqgħet sewa. Kien hemm xi ħaġa li forsi stennejta? Bħalissa il-gvern ma qed sewwa. Seta kien aħjar għal speċjalità tagħna, seta kien aħjar. Kif laqatkom personali? Qasti xi pakket ħalib. Kien hemm xi ħaġa li forsi stennejtuha? Żieda żjiedu. Ħaġa aħjar hu. L-raġun la liċenzja tal-karoti. Jien laqatni, bija ma laqatni fejn. Kien hemm xi ħaġa li forsi jien naf stennejta jew li ħatolqtok direttament? Fuq dal-gvern għatajjeb. Jidilli nħalli fideh. Aħna naraw biss bħala persuni ta' triq imma jiġifieri x'effettwana propja jillampejjeb la nixrob, jiġifieri ma ntlaqatx minn dawk l-affarijiet. Però iżdidiet biex jitejbu l-pensjonijiet u affarijiet oħra huwa importanti li wieħed jagħti iktar sforz fuqhom. Oħrajn irreferew ukoll b'mod sarkastiku għan-nuqqas ta' miżuri fil-qasam tas-saħħa. Għax kieku mortu il-Mater Dei kontu tiffilmjaw ċertu nies. Għax marru ħafna nies belaw il-sienhom u qed jaqlawhom il-Mater Dei. Imma l-oħrajn il-budget jiġġudikaw skont minn li ma stazzjon aħna. Segwejtuh id-diskors tal-budget il-bira? Super Washington. Tkellimna wkoll man-nies dwar it-traffiku jekk iħossux li kien hemm biżżejjed soluzzjonijiet għal din għall-problema. Fimni għamel xi żuri fuq xi roti ma nafx kemm ħajaffettwaw. Għax da koppja ħadd b'mutur brota.